Iż-żidiet li kellna fil-prezz tal-fuel ma jolqtux biss lis-sewwieqa u l-istudent tal-vetturi, iżda jolqtu fil-laħam il-ħaj lil persuni oħra li fix-xogħol tagħhom ta' kuljum jiddependu fuq il-fuel. Ewlenin fosthom hemm il-furnara li fil-maġġor parti tagħhom joħorġu jqasmu bil-vannijiet. Il-President tal-Koperattiva tal-Furnara Raymond Briffa jgħid li l-aħħar żieda fil-prezz tad-diesel u żidiet oħra li kien hemm fix-xhur li għaddew laqtithom ħażin ħafna. Għadna ħażin ħafna. Il-problema li ma nistgħux nagħmlu l-prezz aħna issa. Peress li kien illebelizza l-prezz u għalkemm hawn ħafna furnara jixtiequ jolluh il-prezz tal-ħobż. Briffa li huwa nnifsu huwa furnar jikkalkula li l-ispiża relatata mal-fuel żdiditlu minn 20 għal 30 euro fil-ġimgħa. Mhux dejjem għandek 20 euro, 30 euro fil-ġimgħa oħra. Ma l-ispiża li diġà għandkom ġifieri? Mhux hekk. Milquta wkoll ħażin l-operaturi tal-minibuses. Tkellimna mal-President tal-Koperattiva tal-Minibuses Emanuel Falzon. Falzon jgħid li biż-żidiet kull xahar fil-prezz tal-fuel bħala operaturi ma jistgħux jippjanaw u oltre minn hekk qed imorru wkoll minn taħt minħabba kuntratti li diġà għandhom iffirmati fuq prezzijiet fissi. Ġejna affettwati grasa ħafna u ma jistax ikun nibqgħu sejrin kull xahar jola l-fuel qatt ma taffejqijatu. Għalli aħna ikonna pereżempju nista' ngħidlek li jkollna xogħol ikun pre-booked, allura dawn il-cost of fuel qed ikollna nossorbjawhom aħna hu. Għall-Koperattiva tal-Minibuses l-ispiża relatata mal-fuel f'ġimgħa żdiedetilhom bi 3,500 euro. Taffettwana bej 8 u 10 euros fil-ġimgħa jiġvennu. Aħna għandna 350 minibus. Ġifieri da oltre l-ispiża li diġà għandkom. Żgur. Dan ifisser li f'xahar l-ispiża tal-fuel għall-Koperattiva tal-Minibuses żdiedet b'madwar 14,000 euro. Raymond Buġejja, President tal-Koperattiva Nazzjonali Sajt, jiddeskrivi bħala pjaga iż-żidiet fil-prezz tal-fuel. Jgħid li f'dawn l-aħħar 3 snin l-ispiża tas-sajjieda fuq il-fuel żdiedet b'75%. L-ispiża bħala sajjied ġifieri. Fil-fuel. Fil-fuel jekk toħodha medja ta' dawn l-aħħar 3 snin żdiedet 75%. Buġejja jispjega li żidiet fl-ispiża tal-fuel qed wassal lil xi sajjieda biex jaħsbuha darbtejn jekk joħorġux għax-xogħol fuq il-baħar. Fejn sajjied qabel kien jaqbad pereżempju meta t-temp kien ikun hekk u hekk aħna ngħidulu 50-50 kien jipprova jmur għax-xogħol. Illum dik m'għadux jista' jagħmilha għax jaf illi jekk ħajamilha id-diesel ħajaħlih xorta, allura jażel li jibqa' l-art, allura l-pjagi hija kbira ħafna.